Għaluli illi konti li mejjet 3 xhur. Dikjarazzjoni xokkanti ta' raġel li tkellem mal-gazzetta The Sunday Times of Malta kif wara li mara għal sempliċi check-up f'poliklinika xarejn ilu. Għalulu illi skont ir-rekords mediċi tiegħu kien imniżżel li kien ilu mejjet minn Marzu. Dan ir-raġel flimkien ma' persuni oħrajn il-kol jaqsmu ħaġa waħda komuni illi allegatament kellhom l-identità tagħhom misruqa tant illi saħansitra id-dokumenti mediċi tagħhom, dokumenti uffiċjali li għandhom taħt isimhom fl-isptarijiet pubbliċi qed jużawhom ħadd ieħor b'mod qarrieqi u fraudolenti b'mod allegatament sistematiku. Persuni oħrajn anke żvelati mill-avukat Jason Azzopardi qed juru illi fl-aħħar xhur u snin attendew għal operazzjonijiet jew illi jsofru minn kondizzjoni serji fatti illi huma vera xejn fatti li jkomplu jsaħħu t-teorija illi hemm min qed juża identità misruqa mingħand iċ-ċittadini Maltin u Ewġin. Filwaqt li l-Gazzetta żvelat illi dawn l-għalis kemm sejħa anomaliji qed jiġu investigati mill-Kummissarju tad-Data Protection, diversi nies illi tkellmu mat-Times saħħu li jinsabu xokjati u bla kliem. Fosthom raġel illi għandu fuq 30 sena u li bċikka sar jaf li skont ir-rekords mediċi tiegħu ilu mejjed 3 xhur wasaħa illi jaf kien żball ġenwin iżda huwa żball verament stramp kif waqt illi kien immarkat illi huwa mejjed. Ir-raġel siefer, irċieva l-paga, ħallas it-taxxa, ħallas il-bolla, rċieva d-dokument tal-vot u saħansitra mar jivvota. Dan kollu fl-isfond tal-iskandlu tal-ID cards velat mill-avukat Jason Azzopardi, skandlu illi allegatament jinvolvi ma' 18,000 ID card falsa. Skandlu illi issa donnu qed jikxef skandlu ieħor dawk tal-appuntamenti jekk imsejħa fantasma, appuntamenti għal persuni illi qed jaddottaw identità ta' ħaddieħor. Dan ifisser li jekk persuna tmur rikoverata l-isptar Mater Dei jaf ikollha records mediċi ħażiena illi jaf iwasslu għal konsekwenzi serji jekk mhux fatali. Intant, meta Times tkellmet mal-Ministru Etienne Abela wassaħa illi jinsab inkwetat ferm bis-sitwazzjoni iżda b'mod surreali qal illi se jagħti titwila lejn dawn il-każijiet għax ħadd ma kellmu dwarhom. Finalment, l-Awtorità Identità komplet tikxef aktar it-taħwit li allegatament hemm kif saħqet illi l-għandha kontroll u aktar responsabilità għal verifikar tad-dejta fis-sistema tal-appuntamenti f'Mater Dei. Dan fil-waqt illi ċarat illi sissa ma rċeviet ebda ilment simili.